Edin rolling, nistennew, mux komplikata xejn il-konverzazzjoni. President tal-MDA, negozjanti għandek seta fis-suq, kun onest miegħi. Il-pajjiż ħafna ħjar. Mhux qed tkun autentiku naħseb jiena. Noħdu pjaċir nikritkaw il-pajjiżna. Bajjiż Ovvjament li għandek bajjiż. Ma insomma. Mawija, jista' partit jerbaħ l-elezzjoni mingħajr l-appoġġ tagħkom? L-industrija tagħna tħaddem ħafna nies, għandek ħafna familji. Bħala Ministru tal-Finanzi Clyde Kalwanet jagħmel biċċa xogħol tajba taħseb? Jiena naħseb jagħmel biċċa xogħol tajba, ninkwietax pereżempju meta jgħid fuq ċertu negozjanti li ma naqbilx miegħu daħal solar żejjed. Il-jalla daħal solar żejjed? Għamilt ħafna iktar flus. U naqblu l-investiti iktar flus. Ma dawk il-30% tajthom fil-bidu, Inti qed fuq 3 snin pereżempju, budget 10% fis-sena. Issa tikkomplikalix l-affarijiet. Naqblu? Ejja, ma insomma. Mawija. Meta jkollok il-burokrazija żejda, jekk ma tmutx tħallas il-Ministru ma jħorġlok permess, nistgħu naslu f'hemmhekk. Dak il-każ il-korruzzjoni tkun ġustifikabbli? Qatt ma tkun ġustifikabbli, imma tini kriterja li tagħmel sens u tkun fera għal kulħadd u niddiskutuha. Le. Iva. Ma insomma. Mawija bħala bniedem issa ngħidlek. Industrijal reċentament qatlet ukoll tifel. Jimpattaw il-psike tiegħek. Żgur ovvja. Il-priorità hija health and safety. Kemm mal-gvern, kemm mal-oppożizzjoni, ċaru tonti. Jekk inqala xi ħaġa, tiġux tgħidu lilna s-sektar nemmen 100% fil-late night. Jien ma tantx inħobb inpalla fil-vojt. Mela tlaqna.